Il-konferenza l-Istat tan-Nazzjon daħlet fis-sitt sena tagħha, hekk kif f'Settembru li ġej se tkun diskussa l-popolazzjoni u n-nazzjon Malti sa 50 sena oħra. F'konferenza li saret fil-Palazz tal-President f'San Anton kien spjegat li din is-sena l-Istat tan-Nazzjon se jkun qed jagħmel proċess xjentifiku u anke analiżi tal-ħsibijiet tal-poplu Malti Wawċi dwar il-popolazzjoni u n-nazzjon Malti sa 50 sena oħra. Net News tkellem mal-konsulent tal-komunikazzjoni strateġika Lubondi illi spjeganna li l-istat tan-nazzjon isir biex nifmu kif qed jinbidel il-poplu u anke dak li jibqa' kostanti. Hekk kif it-tema li se tiġi studjata din is-sena intgħażlet minħabba li hija tema illi kulħadd qed jiddiskuti u li tħalli impatt sinifikanti fuq pajjiżna u fuq in-nies. Qed ikun analizzat dan it-topic partikolari fil-medja b'mod regolari. U huwa topic li bir-raġun ikun daqshekk popolari għaliex għandu effett enormi fuq diversi oqsma partikolari. Però aħna nibqgħu Malta żgħira, Malta li għandha popolazzjoni tagħha li taf xi tfisser li inti tkun parti minn nazzjon, però hija Malta wkoll li biex iżżomm ir-ritmu ekonomiku tagħha għandha dal-influss ta' barranin. Din is-sena se tkun analizzata l-politika ta' integrazzjoni, l-infrastruttura u liema mudell jista' jitħaddan għall-għaqda nazzjonali. Se jkun analizzat ukoll jekk ix-xejriet attwali ekonomiċi u demografiċi jibqgħux kif inhuma, kif se tkun Malta 50 sena oħra u kif il-politiċi ta' pajjiżna jistgħu jibnu futur inklusiv u sostenibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Lubondi spjega li fl-analiżi li se ssir mhux se jkun diskuss biss l-influss ta' barranin, iżda anke l-fatt li dawn il-barranin ma jagħmlux tul ta' żmien f'pajjiżna bħalma jagħmlu f'pajjiżi oħra. L-isfida l-oħra hija li ħafna mill-Maltin, mill-barranin li jiġu hawn Malta biex jaħdmu, ħafna drabi ma jdumux snin twal hawnhekk, ma jissettiljawx hawnhekk bħalma jiġri f'pajjiżi oħrajn u jitilqu għal pajjiżi oħrajn. U allura x'tip ta' politika titħaddem biex tindirissa dawn l-issues. Huwa spjega li l-konferenza ma ssirx għal xi dokument ta' politika pubblika jew soċjali, imma biex dawk illi jmexxu l-pajjiżna, l-NGOs u l-medja jieħdu l-analiżi illi ssir u jħadnuha. Aħna ma nagħmlux dil-konferenza biex noħorġu b'xi policy document partikolari, però hija konferenza li min huwa responsabbli fil-partiti politiċi, fl-NGOs, fil-medja għandu interess f'dan din it-tema partikolari, irid jagħti każ ta' dawn in-numri kemm tas-sondaġġ kif ukoll l-analiżi li jsir. Apart il-panels ta' kelliema u l-esperti li se jkunu preżenti għal din il-konferenza se jagħtu sem tagħhom ukoll il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u anke l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna. Il-konferenza sa ssir fl-4 ta' Settembru ta' din is-sena u taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono.